Bonġu lil kulħadd, it-topic li ser nitkellmu fuq illum huwa fuq il-Preistorja. Hemm ħafna xi tgħid fuq il-Preistorja, iżda jiena f'din il-lezzjoni ser nispjega l-Preistorja bl-iktar mod bażiku u sempliċi fejn ħansemmi l-aktar affarijiet importanti biss. L-iskop ta' din il-lezzjoni huwa sabiex intom tifhmu l-Preistorja x'inhi u x'importanza għandha. L-ewwel ħaġa, xi tfisser il-kelma Preistorja? Il-kelma pre ġejja mill-Grieg u tfisser qabel. Mela għalhekk il-kelma Preistorja tfisser qabel l-istorja, jew aħjar qabel bdiet l-istorja. Għal minnu dilettant tal-futbol hemm pereżempju l-kelma pre-season li tfisser qabel jibda l-istaġun tal-futbol. Tfisser l-istess ħaġa bħal kelma Preistorja. Mela allura x'hemm differenti bejn il-Preistorja u l-istorja? Li hemm ħaġa waħda biss, iżda hija importanti. Fl-istorja l-evidenza jew aħjar il-biċċa l-kbira tal-provi li sibna huma rrekordjati permezz tal-kitba. Dawn għalhekk huma provi miktubin fejn wieħed jista' jmur jaqrahom. Min-naħa l-oħra fil-Preistorja ma kienx hemm kitba, jew aħjar il-kitba kienet għadha qed tifforma ruħha u allura ma nsibux provi miktubin. Minflok insibu fdalijiet bħal pereżempju fuħħar Adam jew Adam ġebli li ngħidulu fossilu, insibu wkoll fdalijiet tar-ram, tal-bronz u anke tal-ħadid, imma kitba ma nsibu xejn. F'din is-slide qed naraw kelma importanti, l-arkeologu. L-arkeologu huwa dak il-persuna li jsib l-evidenza fil-Preistorja, jew aħjar isib il-provi. Mela allura insibu li l-istoriku huwa dik il-persuna li ssib il-provi fl-istorja, filwaqt li l-arkeologu isib il-provi fil-Preistorja. Issa f'din l-slide qed taraw 4 stampi. Ħalli nispjegahom daqsxejn għax jekk tifhmu dawn l-istampi x'inhuma tindunaw aħjar kif jinstabu l-provi fil-Preistorja u jaslu għandna ħalli nkunu nafu bihom. Jekk inħarsu naqra lejn l-ewwel stampa li tinsab in-naħa ta' fuq ix-xellug, naraw l-arkeologu li sab fdal. F'dan il-każ il-fdal huwa Adam ta' persuna u qiegħed inatfu b'reqqa ħalli ma jagħmilx ħsara. Fit-tieni stampa mbagħad li qiegħda wkoll in-naħa ta' fuq lejn l-lemin hemm l-arkeologi li qed jieħdu nota eżatti tal-fdalijiet li jkunu nstabu. Dawn ma jħallu xejn barra u jiġbru l-informazzjoni sal-inqas dettall. Fit-tielet stampa mbagħad li qiegħda isfel fuq il-lemin qed naraw għadma qisha fossila u apparat iswed. Dak l-apparat li qed taraw jaqra l-carbon dating fuq il-fdalijiet organiċi li jinstabu. Issa għal min ma jafx, il-carbon dating x'jagħmel? Dan jikkalkula kemm dik l-għadma għandha faħam għax mill-kwantità ta' faħam li jinstab ġo fiha jiġi determinat kważi eżatt kemm ilha teżisti dik l-għadma. Issa b'dan il-mod tal-carbon dating inkunu nafu għalhekk b'mod preċiż il-fdalijiet f'liema żmien kienu jeżistu. Fl-aħħar stampa mbagħad li qiegħda wkoll in-naħa t'isfel imma lejn ix-xellug qed naraw il-kotba. Dawn ġo fihom ikun hemm il-provi miktubin ta' dak kollu li jinstab eżatt fil-Preistorja
U b'hekk il-qarrej u l-istudjużi jistgħu jkunu jafu x'instab u anke fejn qiegħed. F'din is-slide li wasalna qed naraw il-famuża teorija tal-evoluzzjoni ta' Charles Darwin li jidher fl-istampa. Mela qabel xejn, dan Charles Darwin min kien? Dan kien studjuż fuq il-ħlejjaq, jiġifieri fuq l-annimali, fuq il-ħxejjex, is-siġar u anke fuq il-bniedem. Għamel ħafna snin josserva l-ħlejjaq kollha u jistudja fuq diversi tipi ta' annimali. Infatti skopra ħafna affarijiet interessanti. Pereżempju, skopra li annimal jadatta ruħu minn post għal ieħor allavolja jkun tal-istess tip ta' annimal. Pereżempju, biex niġib eżempju iktar ċar, sab ġrieden li kienu jgħixu f'ambjent magħluq u kellhom il-ġilda tagħhom ta' kulur sewda. Iżda l-istess ġrieden niċċaqalqu post ieħor aktar miftuħ biddlu l-kulur tal-ġilda tagħhom għal waħda ħafna aktar ċara. Dan hu biss eżempju wieħed. Eżempju ieħor huwa li kien hemm pereżempju tip ta' għasfur li kien jgħix f'iżola żgħira fejn munqaru kien pjuttost tawwali, sakemm imbagħad minħabba nuqqas ta' ikel kellu jiċċaqlaq ibiddel il-post tiegħu dan it-tip ta' għasfur u mar x'imkien ieħor iżola oħra ma' ġenba u l-munqar tagħhom biż-żmien ma baqax aktar tawwali, iżda x'kien? Probabbli għaliex issa bdew isibu ikel aktar b'mod faċli dawn it-tip ta' għasafar u ma kellhomx għalfejn jiġġieldu bħal qabel. Imma dawn l-eżempji x'inhuma? Dawn l-eżempji li sab Charles Darwin jixhdu jagħtuna prova li l-annimali jinbidlu anki b'mod kontinwu. Il-bidla ġieli tista' tkun stramba, ġieli tista' tkun għall-aħjar ukoll. Imma m'hemmx riċetta preċiża. Fi kliem ieħor kien hemm anke annimali li ġew estinti u spiċċaw filwaqt li oħrajn għax kienu b'saħħithom jew għax kienu intelligenti evolvew u salvaw. Mela, dan kollu xi jfisser? Ifisser illi din it-teorija tal-evoluzzjoni hekk hi li tfisser li jkun hemm bidla. Iżda Charles Darwin ma waqafx hawn, madankollu skopra xi ħaġa aktar interessanti meta beda jistudja l-eruq tal-bniedem. Dan skopra fil-fatt li l-bniedem ġej minn razza ta' xadini u minn hemm beda jiżviluppa jew aħjar jevolva sakemm wasal bħala bniedem kif nafuh illum. Din il-ħaġa fil-fatt hija magħrufa bħala t-teorija tal-evoluzzjoni. F'din ir-raba' slide qed tidher stampa u qed naraw aħjar l-evoluzzjoni tal-bniedem bejn wieħed u ieħor kif saret. Jekk naraw ftit li mill-ewwel forma tiegħu il-bniedem kien qisu għadu xadina fejn kien iżomm daru pjuttost mewweġ, kellu idejh riġlejh pjuttost twal u kien jimxi b'mod pjuttost goff. U mbagħad wara eluf ta' snin beda jiżviluppa u jevolva bil-mod u jieħu xejra ftit aħjar. Sakemm imbagħad wasal għall-bniedem kif jidher illum, imma biex bil-ewwel fażi sa l-aħħar fażi kif qed taraw fl-istampa fejn jidher il-bniedem ix-xempju tal-bniedem kif inhu llum, dal-proċess dam kważi 1.5 miljun sena. Mela għalhekk jidher ċar li l-evoluzzjoni tal-bniedem kienet xi ħaġa bil-mod ħafna. Fil-ħames slide issa naraw li t-teorija tal-evoluzzjoni li seħħet daqs 2 miljun sena ilu kellha qisu 4 fażijiet.
L-ewwel fażi kienet tissejjaħ Homo australopithecus fejn il-bniedem kif għedna kien għadu qisu kważi xardina. It-tieni fażi imbagħad il-bniedem beda jieħu xejra aħjar u sar aktar dritt u anqas goff u anqas sufi u beda jissejjaħ Homo erectus. Imbagħad insibu t-tielet fażi. Interessanti di, għandek Homo neanderthalis jew kif nafuh aħjar bħala Neanderthal men. Din kienet fażi importanti għax hawnhekk il-bniedem mhux biss fiżikament imma anke intellettwalment beda jinbidel, beda jsir aktar intelligenti fil-fatt. Infatti f'din it-tielet fażi il-bniedem beda jsir kaċċatur aktar tajjeb għax kien aktar intelligenti minn qabel plus li kien aktar b'saħħtu mill-bniedem tal-lum. Mbagħad insibu l-aħħar fażi li nafu li l-bniedem kif inhu llum. Din sejħula Homo sapiens. Din il-fażi seħħet qisu 50,000 sena ilu. Issa sapiens hija kelma ġejja mill-Latin tfisser elf, mela l-bniedem tal-lum sar iktar komplut u aktar intelligenti minn qatt qabel. Iżda anqas robust, anqas b'saħħtu u ħal forma li nafuh biha llum. Issa, wasalna għas-sitt slide hawnhekk qed naraw daqsxejn karikatura daqsxejn provokatorja. Infatti f'din l-slide qed inbassru l-bniedem fejn sejjer fit-teorija tal-evoluzzjoni. Jidher ċar li l-bniedem jista' jkompli jinbidel b'dit-teorija, iżda ftakru li l-bidla mhux dejjem tkun għall-aħjar, tista' tkun għall-agħar. Jista' xi darba l-bniedem jerġa' jiġi kif kien fil-bidu qisu xadina ma nafux. Iżda kollox jista' jkun għaliex l-evoluzzjoni timxi spalla ma spalla mal-klima u mal-għejxin ta' madwarna. Jekk dawn jinbidlu mela l-bniedem bil-forsi se jinbidel magħhom. Kif se ninbidlu iżda xorta ma nafux. Nimxu għal slide oħra. U hawnhekk naraw li l-bniedem tal-lum, ġifieri l-Homo sapiens, beda jeżisti bejn wieħed u ieħor ma' żmien il-ħaġar. Issa żmien il-ħaġar nafuh ukoll bħala żmien tal-ġebel u kien jinqasam f'żewġ fażijiet. L-ewwel kellek il-Paleolitiku u mbagħad kellek in-Neolitiku. Issa sibna aktar fdalijiet ta' żmien in-Neolitiku ovvjament. Għax il-fażijiet tal-Paleolitiku huma pjuttost rari għax imorru l-bogħod ħafna. Infatti f'Malta l-ewwel fdalijiet li sibna kienu ta' żmien Neolitiku u jmorru lura għal 7,000 sena ilu. Issa wasalna għal famuża rivoluzzjoni Neolitika. Meta seħħet din ir-rivoluzzjoni Neolitika, din kienet qisha turning point qawwija fid-dinja. Imma x'kienet din ir-rivoluzzjoni Neolitika? Din kull ma kienet huwa li l-bniedem qabel seħħet kien jiddependi mill-kaċċa sabiex jgħix għax kien kaċċatur kellu jikkaċċa bil-fost annimal biex jgħix. U dan kien jiddependi minnha biss. Issa, permezz ta' din ir-rivoluzzjoni Neolitika, il-bniedem ma baqax biss kaċċatur, iżda sar ukoll bidwi, beda jsir bidwi. Allura kellu option oħra sabiex imantni lilu nnifsu u l-familja tiegħu. Imma meta seħħet din ir-rivoluzzjoni Neolitika? Din seħħet fi żmien il-ħaġar qisu daqs 10,000 sena ilu bejn wieħed u ieħor. Kollox seta' jiġri grazzi għall-klima. Qabel seħħet din ir-rivoluzzjoni fil-fatt il-klima kienet tkun kiesħa ħafna fid-dinja. Għalhekk isu meta daqs 10,000 sena ilu il-klima bdiet tisħon aktar, il-bniedem beda jsib art aktar fertili fejn għall-ewwel darba f'ħajtu
seta' jibda jrabbi xi ħxejjex u anke jiddomestika xi annimali. Meta beda jagħmel dan il-bniedem, beda anke jkollu ikel żejjed u allura bil-mod il-mod seta' jibda jgħix ta' bidwi u jżomm post fiss għalih fejn jgħix u għall-bejjem li kien qed jiddomestika. Mela, hawnhekk qed naraw l-slide miġbur table ta' kif isu rivoluzzjoni neolitika bidlet il-bniedem li minn nomadu jiġifieri għax kien jiċċaqlaq il-bniedem minn post għal ieħor sabiex ifittex u jikkaċċja l-ikel ma kellux post fiss, jiġifieri nomadu. Issa nbidel u beda jsir bidwi. U minflok beda jkabbar aktar l-ikel u jrabbi aktar l-annimali. Imma tajjeb ngħidu għalkemm seħħet din il-bidla kienet qawwija u radikali, il-bniedem xorta għal xi żmien baqa' jikkaċċja l-annimali wkoll barra milli kien bidwi. Wasalna slide oħra fuq il-kawżi issa tar-rivoluzzjoni neolitika. Il-kawża tar-rivoluzzjoni neolitika mela kienet il-klima li saret iktar sħuna u b'hekk l-art saret iktar fertili li min-naħa tagħha issa bdiet tipproduċi aktar ikel, aktar ma kellna mbagħad aktar ikel, aktar il-bniedem beda jgħix aħjar u jgħix aktar. U b'hekk il-popolazzjoni bil-mod il-mod bdiet tikber. Mela b'hekk tista' tgħid li l-effetti tar-rivoluzzjoni neolitika kienu li l-bniedem beda jitgħallem jgħix issa f'post fiss għalih u ma baqax jgħix aktar fl-għerien kif kien jgħix qabel. Issa li kellu l-għelieqi beda jagħmel l-ewwel għodda mill-ġebel u beda anke jagħmilhom mill-għadam tal-annimali u b'hekk seta' jtejjeb il-kwalità tal-ikel li kien qed jipproduċi u jiddomestika aħjar l-annimali tiegħu wkoll. Issa wasalna għal fażi interessanti għax kif ħanaraw f'din l-slide f'dan iż-żmien isu l-bniedem beda joħloq l-ewwel ċiviltajiet. Imma kif seħħ dan? Dan kollu seħħ għax meta l-bniedem beda jgħix ġol l-ewwel djar tiegħu, induna li jekk jgħix viċin ħaddieħor il-piż tal-ħajja tiegħu seta' jinqasam aħjar u allura bdew jinħolqu l-ewwel komunitajiet għaliex bdejna naraw l-ewwel nies jgħixu ħdejn xulxin. Issa n-nies bdew jgħixu f'postijiet fissi u bdew jitgħallmu jgħixu ma' xulxin. Għalhekk mela f'din l-slide naraw li meta dawn il-komunitajiet bdew jikbru bdew isiru rħula filwaqt li oħrajn tant kibru li saru saħansitra bliet. Dawn tista' tgħid kienu l-ewwel ċiviltajiet kbar li kellna fid-dinja u l-aktar li kont issibhom fil-bidu kienu fil-Meżopotamja, fis-Sirja, fil-Palestina, fl-Eġittu u anke fil-Greċja. Dawn l-ewwel bliet tant kibru u tant beda jkollhom ġid li biż-żmien bdew ikunu fir-riskju ta' serq jew ta' xi għadu jew ta' xi ħadd ġirien li seta' jattakkhom sabiex jieħdulhom il-ġid li kellhom. Dan beda jwassal sabiex għall-ewwel darba dawn il-bliet bdew jieħdu ħsieb il-fruntieri tagħhom u bdew idawru lilhom infushom biswar ħalli jilqgħu lilhom infushom minn xi theddida. Ara dan qisu seħħ xi 8000 sena ilu u minn bliet iffortifikati issa bdejna nsibu wkoll li l-bniedem beda jkollu aktar ġid x'jipproteġi. Allura daħal ukoll il-kunċett ta' proprjetà privata sabiex l-affarijiet prezzjużi li kellu l-bniedem
ikun jista' jżommhom safe u ma jkunux f'riskju li joħduhomlu. Mela, issa li ġbarna l-punti kollha rigward il-preistorja, wasalna l-punt fejn mill-preistorja ħanitlu fl-istorja. Hawnhekk qegħdin qisu 800 sena qabel Kristu fejn f'Malta nafu li daħlet il-kitba l-ewwel darba permezz tal-Feniċi. Minn dan il-punt li tibda l-istorja, hawnhekk ħanaraw li tibda l-istorja ta' Malta li tista' tgħidha għaddejja sal-lum. Slide li qed taraw infatti hemm stampa tal-ewwel forma ta' kitba li daħlet fid-dinja. Daw jissejħu hieroglyphs u nstabu fiċ-ċiviltà Eġizzjana ġewwa l-Eġittu tal-qedem. Din il-forma ta' kitba kienet qisha code form permezz ta' tpinġija u minn dan iż-żmien tista' tgħid li l-kitba komplet tikber u tiżviluppa, imma ovvjament mhux f'kull komunità kien hemm l-istess tip ta' żvilupp. Slide li qed taraw issa qed taraw stampa li fiha hemm l-ewwel alfabet li daħal ġewwa pajjiżna. Dan kien l-alfabet tal-Feniċi li ġew Malta u daħħlu l-ewwel forma ta' kitba ġo pajjiżna. Minn hawn il-quddiem il-lingwa Maltija bdiet bil-mod il-mod tifforma ruħha u dejjem tarrikkixxi ttejjeb ruħha u tieħu elementi minn kull qawwa tista' tgħid li ħakmitha. Finalment wasalna għall-aħħar slide u ser nagħlaq il-lezzjoni billi nurikom it-taqsimiet tal-preistorja. Dawn huma tlieta fil-fatt. L-ewwel hemm żmien il-ħaġar li aħna nafuh bħala n-Neolitiku, u mbagħad hemm żmien ir-Ram li f'Malta huwa magħruf bħala żmien it-tempji. Fuq żmien it-tempji ser nitkellmu fil-lezzjonijiet li jmiss issa. U finalment il-preistorja tagħlaq bi żmien il-Bronz li kien żmien pjuttost imqalleb u mħawwad. Ma' din il-lezzjoni tinsewx għandkom il-handout ukoll u fuq net tal-handout hemm il-homework fuq il-preistorja. Grazzi u saħħa lil kulħadd.